It-temp mhuwa mistenni itellef xejn miċ-ċelebrazzjonijiet fuq barra għal-lejl li jsellem lill-2024 u jagħti merħba lill-2025. Id-tbassir jinkoraġġixxi li n-nies joħorġu minn djarhom. Ma' TVM News, Patrick Zara mill-Uffiċċju Meteoroloġiku tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta stqal nhar it-tlieta u l-erba' mistenni temp favorevoli. Nistgħu ngħidu li fuqna ħajkonna arja ta' pressjoni għolja illi tkun dajfa, ġifieri ħajkonna anke r-riħ ħajkun mhux b'saħħtu ta' xejn biex ngħidu hekk ir-riħ ħajkun ħafif u varjabbli, però l-iktar hekk ikollu xi direzzjoni ngħidu li l-aħħar tas-sena jkun forsi mixlok ħafif u fil-bidu tas-sena ħajkun iktar li l-vant ħafif ukoll. Dan jikkontrasta mar-riħ qawwi li kellna nhar il-miliet u fil-jiem ta' qabel. Għal 31 ta' Diċembru u l-ewwel ta' Jannar preżenza wkoll tax-xemx, iżda mhux biss. M'aħniex nistennew xita u pjuttost it-temp ħajkun ftit imsaħħab jew inkella nistgħu ngħidu wkoll li ħajkun kważi xemxi. Interess partikolari wkoll fit-temperatura biex wieħed jadatta l-ilbies. Is-soltu il-medja tkun ta' 17, aħna din nistennew li tkun 16 fl-ewwel tas-sena u bħala medja ta' minimum bħala temperatura baxxa l-iktar waħda baxxa ħatkun ta' 10 ċentigrad Celsius. F'aktar minn 65 sena ta' records miżmuma mill-Uffiċċju Meteoroloġiku, l-ogħla temperatura l-aħħar jum tas-sena kienet ta' 21.4 gradi Celsius fl-1981 u lanqas 7.7 gradi Celsius 10 snin ilu. Għall-ewwel jum tas-sena lanqas temperatura kienet ta' 11.1 gradi Celsius fl-2015 waqt li l-ogħla kienet 19.1 gradi Celsius fl-1997.